F'atmosfera ta' ħemda li tarrax aktar mill-mota tal-qniepen kienu ħafna li nġabru fil-knisja ta' Sant'Anna f'Marsa Skala biex jistennew il-korteo li temm il-vjaġġ ta' Gordon Spiteri fuq din l-art. Ir-raġel li telef ħajtu l-ħadd li għadda f'gad bitħaħen ta' nirien li ħakmu blokka ta' appartamenti f'Witilajn. Fi-knisja ppakkjata fil-preżenza ta' qlub maqsuma u sobina ingħatat l-aħħar tislima lir-raġel altruist deskritt minn ħafna bħala eroj li miet biex isalva lil ħaddieħor. L-atmosfera fil-knisja kienet waħda ta' diqa li ma' bħala fil-preżenza ta' qraba u ħbieb li għadhom ma jistgħux jemmnu bl-isħaba sewda li għaddejja minn fuqhom. Nies li l-koll għadhom maħsuda bl-aħbar li Gordon telaqhom ħesrem u f'qasri l-omor. F'dik li kienet deskritta bħala ċelebrazzjoni tal-ħajja, Gordon kien infakkar bissima ġenwina li kellu li biha żgur mhux forsi dawwal il-ħajja ta' bosta. Fl-omelija l-kappillan ta' Witilajn Fader Rodrik Camilleri qal li Gordon laqat tan-nieqa tal-mulej b'kuraġġ u qlubija biex hekk intemm il-vjaġġ qasir wisq fuq din l-art ta' Gordon Spiteri, raġel altruist li tilef ħajtu hekk kif għexa bl-imħabba lejn il-proxmu.